B'investiment ta' madwar €1,000,000 kollox jinsab lest biex fil-ġimgħat li ġejjin jibda xogħol strutturali fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira. Ix-xogħlijiet jinkludu sistema tal-elettriku ġdida u oħra kontra n-nar, kif ukoll l-installazzjoni ta' lift li jiflaħ kemm siġġijiet tar-roti u anki stretchers. Għaldastant dan se jagħmel liċ-ċentru aktar aċċessibbli għal persuni b'diżabilità. Ma dawn se jsiru wkoll xogħlijiet fuq barra tal-binja li jinkludu restawr estensiv fuq il-faċċata u l-introduzzjoni ta' rampi skont il-linji gwida tal-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità. Preżentament, iċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira joffri 21 servizz lill-pazjenti tiegħu, fosthom klinika tad-dijabete, servizzi tal-oftalmoloġija u oħrajn tal-podjatrija. Bir-restawr li se jsir, iċ-ċentru se jikber b'tali mod li se jkun jista' joffri 3 servizzi ġodda li dwarhom tkellmet il-kap eżekuttiv tal-kura tas-saħħa primarja Rosen Camilleri. Se nżidu l-physiotherapy bħalissa biex il-pazjenti li jinqdew mill-akwati tal-health center se jkollhom imorru ġo health centers oħra once li nlessu refurbishment se jkunu jistgħu jinqdew mill-health center tagħhom stess. Se jkun hawn ukoll il-Chronic Disease Management Clinic llum mawx dan is-servizz u se jkun hawn ukoll il-Well Baby Clinic, ġifieri llum qasaw servizz ukoll. So qed naraw li biżida ta' dan ikun qed par mal-health centers l-oħra wkoll. Minn barra t-turisti li jgħixu fl-akwati, dan iċ-ċentru jagħti wkoll servizz lil 72,000 persuna residenti f'pajjiżna fil-lokalitajiet tal-Gżira, l-Imsida, Pembroke, San Ġwan, il-Kappara, Taslima, San Ġiljan, St Andrews, Paċivil, is-swieqi tal-Ibraċċ u tax-Xbiex. Sakemm jitlestew ix-xogħlijiet, il-Gvern ħareġ sejħa biex jikri binja fil-Gżira jew fil-qrib biex minnha jingħataw is-servizzi bażiċi offruti miċ-ċentru. Is-servizzi l-oħra se jkunu maqsuma bejn il-Health Center tal-Florjana u l-Health Center ta' Birkirkara. Se jkun hemm kampanja wkoll biex inkunu nistgħu ninformaw il-pubbliku aħjar u l-pubbliku jkun jista' jiffollowja eżatt skont dak li nkunu qed nagħmlu aħna. Ix-xogħol ta' restawr fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Gżira mistenni jkun lest sal-ewwel kwart tal-2019.